Frieħ Ivenven u bimbat li għaf ikun tajjeb u anke ħażin għal Baħħara 131 dajsa ħallu il-port il-kbir ftit wara 11 tas-sibt filgħodu. Dan f'edizzjoni rekord tar Rolex Middle Sea Race li ġibdet l-interess ta' bosta li minn inħawi differenti fosthom mill-barrakka t'isfel segwew it-tluq tal-opri tal-baħar fosthom ta' 7 dajjes Maltin li tikkompetu f'din it-tellieqa tant prestiġjuża. Fl-isfond tal-port mim l-istorja li jmiss mal-bliet storiċi tagħna u bil-ħoss tal-mewġ ħabbat mad-dajjes, Wilfred Buttigieg qal ma dan l-istazzjon li fost dawk li kienu qed ibaħħru hemm dajsa mmexxija minn grupp ta' żgħażagħ Maltin li rnexxilhom jagħmlu dan permezz ta' finanzjament minn fondazzjoni munija valuri ta' solidarjetà soċjali. Il-Jarhead Young Sailors Foundation hija waħda mis-7 dajjes reġistrati Maltin f'din it-tellieqa. Hemm skop nobli kif qed tajjeb ħafna għax hija dajsa li l-fondazzjoni qiegħda tpoġġiha disponibilità ta' żgħażagħ żgħar li kieku m'hemmx il-fondazzjoni ħadd tkun diffiċli biex daw ikunu l-proprjetarji ta' dajsa ta' 36 pied. L-ispejjeż bħalma forsi hemm min jafu hemm min ma jafx huma fenomenali biex iżomm dajsa, mhux biex tixtriha ma anke biex iżomma. Is-Sur Buttigieg faħħar l-involviment tad-Direttorat tal-Edukazzjoni fejn qed jitħammel proġett edukattiv minn Suġġ mal-Burdjar. Ħan nipprovaw nwessaw dan il-programm għall-iskejjel mainstream, jiġifieri iskejjel ġenerali u anke iskejjel speċifiċi. Għax aħna nemmnu li permezz tal-isport tista' timmotiva żgħażagħ fl-edukazzjoni fil-klassi permezz xi ħaġa naħseb għandha tkun ta' sew eċitanti għall-istudenti tagħna għax nitkellmu fuq dajsa mhux żgħira ta' 36 pied li Burdjar ma fl-aqwa tiegħu għax qed titkellem racer ta' veru. Din is-sena jaħbad il-50 anniversarju mill-ewwel tellieqa u huwa stmat li l-ewwel dajjes jibdew jaslu f'Marsamxett tal-ħabta ta' 2 f'nofsinhar. Dan fil-waqt li d-dajjes kollha jipparteċipaw għandhom ċans sal-aħħar Sibt Ottubru biex jidħlu fil-Port Kenny ta' Marsamxett.